Nilqgħu għal-podcast ieħor ħafna personalitajiet, intqajna ma' ħafna nies, sirna nafu fuqhom, saru jafu fuqna wkoll għax huma wkoll isaqsuna. Ix-xandir huwa arti sabiħa però emissjoni. Ġifieri mhix xi ħaġa li tagħmilha biex tmur taqla l-flus biss. Hija xi ħaġa li tagħmilha biex tagħti kontribut bit-talent ta' dawn kollha li hemm madwarek. Darba ġrat li beda ċara għalija u tinsa x'jismu l-mistieden, my God. Mort fuq il-kollega tiegħi l-ambaxxatriċi Ingliża u tela kisimha niftakar kisimha Teresa do you mind if we have a photo with His Royal Highness Prince Charles? But yes, of course, Ray. Neħed is-sigurtà kollha u morna jiena l-ex Ministru Carmen u qabel qed nieħdu ritratt. No, by the way, Minister, do you mind if you inform your Prime Minister that in the coming weeks I'm coming to visit Malta? Kemm hu antipatku li ma tkunx qed issuq u tispiċċa f'inċident. Ħafna. Ifhimni, ma kienx tortana. Ġi għandi u għadna naraw Ma mhux se nara film ieħor miegħu. Għax nofsu rajt. Kollu jbabas. Nofsu telqetina l-istampa. Ma kienx torti għaj bil-ħarta. Għax ma rifjuż, għax ġibtu it-technician. Għalli għallu rifjuż. Fl-aħjar biċċa Ħarejdilkom, the Passion of the Christ. Nispiċċa nara Ġesu flor ta' ġezzema u fl-aħħar meta qammen Beniwiet. Tlift fil-maqqas rajt xejn minnu. Għal-kem ħares ġili rajna anka s-Super One.